Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej magħkom. Illum nagħmlu t-tifkira ta' San Ġennaru, Isqof u Martri. Nofru l-quddisa għal Antonja Buttigieg. Nofru l-quddisa għal Loreta Attart. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li tajt ħajtek għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, għatina l-grazzja li nissieħbu mal-Isqof San Ġennaru fil-għena ta' dejjem, bħalma llum qiegħed tagħtina li niċċelebraw it-tifkira tal-martirju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. Ibni, min ħaqqu l-ġid titxħadulux. Meta dan tista' tagħmlu. Tajtx lil-lajrek, mur u erġajja, natikada, meta għandek mnejn tagħtih. Tfassalx il-ħsara kontra għajrek u jserraħ bit-tama fik. Titlewwimx ma' ħadd ieħor għal xejn b'xejn, jekk ma għamillek l-ebda deni. Tgħidx għal bniedem violenti u titħajjarx timxi fuq xi mġiba tiegħu. Għax min jimxi bl-imgħawweġ jistkerħu l-mulej, imma fidejh huma dawk li jimxu bis-sewwa. Is-saħħta tal-mulej f'dar il-ħażiena imma hu jbierek djar it-tajbin. Min iżebla lill-oħrajn jistmellu l-mulej, imma lit-twajbin jagħtihom il-grazzja. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek ngħidu. Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb. Min jgħid issewwa f'qalbu. Min ma jqasqas bil-sienu nwieġbu. Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Min ma jagħmilx deni lil-ġaru, min ma jgħajjarx lill-lajru, min ma jistmax lill-bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej, inwieġbu. Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Min jislef u ma jitlobx imax, u ma jixxaħħamx kontra minnu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek, inwieġbu. Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Hekk għandu jiddaw tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: ħadd ma jixel musbieħ u jagħtih batu jew qiegħdu taħt sodda, imma jqiegħdu fuq l-imnara biex kull min jidħol ġewwa jara d-dawl. Għax ma hemm xejn moħħbi
li ma qadx jidher u ma hemm xejn li hu mistur li ma għadx jinaraf u jinġieb għad-dawl. Mela oqgħodu attenti kif tisimgħu. Għax min għandu jingħatalu u min ma għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej. Il-qaddis li qegħdin niċċelebraw illum San Ġennaru isqof fl-inħawi ta' Napli li jgħix fl-ewwel sekli. Dan il-qaddis seħħ fih b'mod ċar u tal-għaġeb dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna. Illi ħadd ma jixel musbieħ u dan il-musbieħ jagħtih jew poġġih taħt is-sodda ma jqiegħdu fil-għoli biex jagħti id-dawl. X'jiġifieri din is-sentenza? X'irid jgħid Ġesu? Ġesu irid jgħid li l-fidi tad-dixxiplu hija fidi li trid tidher. Hija fidi li trid tagħti s-sinjali quddiem id-dinja. San Ġennaru biex ikun dawl, biex ikun fidil lejn din il-fidi li huwa rċieva, biex jagħti xhieda għalija aċċetta li jitlef ħajtu, li jieħu l-martirju. Biex permezz tal-martirju huwa jagħti xhieda ta' xi ħaġa fundamentali fil-ħajja tan-nisrani. Li l-ħajja mhijiex il-ħajja tal-ġisem, tad-demm u l-laħam. Dik hija ħajja li tgħaddi. Imma l-ħajja vera hi dik li għatina Ġesu Kristu, dik li tibqa' għal dejjem. U bil-martirju tiegħu San Ġennaru xiet għal din il-verità. Ma jimpurtax għax intom taħduli il-ħajja tal-ġisem. Ma jimpurtax għax intom toqtlu il-ġisem tiegħi. Għaliex jiena għandi ħajja li tibqa' għal dejjem li jintom ma tistgħux taħdu ili. Il-ħajja ta' Kristu irxoxt, ta' Kristu imqajjem mill-mewt. Ħuti aħna wkoll imsejħin biex nirċievu din il-ħajja, anzi, aħna qegħdin għaliex fl-Ewkaristija Ġesu jagħtina din il-ħajja ta' dejjem. Martri kbir ieħor Sant'Injazzju ta' Antiokkja jgħid illi l-Ewkaristija hija il-mediċina, id-duwa kontra il-mewt. Ara kemm inventaw mediċini u affarijiet kontra l-mewt għadhom ma inventaw l-ebda pillola, l-ebda mediċina. Ma din jagħtina Ġesu Kristu fl-Ewkaristija. Għaliex fl-Ewkaristija aħna nieklu il-ġisem ta' Kristu mhux ġisem mejjed imma ġisem imqajjem mill-mewt. U allura ninaqdu miegħu f'din il-ħajja li ma tgħaddix. Ejjew nitolbu lill-mulej biex jagħtina li aħna wkoll nkunu dawl. Jekk aħna rċivejna din il-ħajja ta' dejjem, jalla l-mulej jagħtina li nkunu xhieda ta' din il-ħajja quddiem id-dinja. Mhux biex jidher kemm aħna bravi jew qaddisin lex hemm minn dan għax m'aħniex. Imma biex fina dgħajfin mitinbin tidher fina il-qawwa ta' Alla. Kif f'San Ġennaru dgħajjef bħalna sewwa il-mulej wera l-qawwa tiegħu fih. Il-mulej wera l-eġubijiet tiegħu fih. Allura nitolbu l-mulej biex anke llum jagħmel minna f'ċertu sens martri xhieda ta' dak li aħna rċivejna mingħand Kristu. Ħuti jew nresqu t-talb tagħna. Nitolbu għall-Knisja mqazza ta' Alla biex il-mulej iqaddisha, isebbaħa u jagħmilha dawl għall-ġnus kollha. Nitolbu għal ħutna insara li huma imħabbtin minħabba l-fidi tagħhom biex il-mulej jagħtihom il-qawwa li jiġdu
li jiġdu għalija bħal mamil San Ġennaru. Nitolbu għar-rajja kollha tal-Knisja biex bħal San Ġennaru jagħtu ħajjithom bil-għaqal u bil-qdusija biex imexxu l-poplu ta' Alla. Nitolbu għall-familji kollha tagħna biex il-Mulej iberikhom u jżommhom fl-għaqda tal-imħabba. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin ibatu biex jarfu jaqdu d-tbatija tagħhom mas-salib ta' Kristu. Nitolbu għal oħtna Loreta li għalija qed niċċelebraw din l-Ewkaristija u għal-mejtin tagħna kollha biex il-Mulej jisaħħibhom fil-misteru tal-għid tiegħu. Nitolbu Mulej missier qaddis il-qadan it-talb li aħna qegħdin nagħmlulek u bl-interċessjoni tal-qaddisin tiegħek għatina li nirċievu minn għandek il-ħwejjeġ tajba li qegħdin nistennew bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li qed nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li nofrulek frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej bdewniet qudiemek biex iwieġbu dan is-sakrifiċċju li aħna ssejru nofrulek tal-ħolqien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej is-sagrifiċċju li sejr innofrulek fit-tifkira tal-martri tiegħek San Ġennaru li jebda tiġrib ma kellu l-ħila jifirdu mill-għaqda tal-poplu tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisu ħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġennaru ħa il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int Mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li kla il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xewġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu u kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħal maħna naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex f'tixrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li intu trid fiha li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf tal-Alla. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissaqlix titbata t-saqf tiegħek. Iżda jitkellmu waħda u ruħ idħol fiha. Il-ġisem ta' Kristu l-Ħaristna għall-ħajja ta' dejjem. Amen.
Il-mulej jgħid, jiena id-dilja intom il-frij. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Ma jaraf xem ġew
nitolbu. Issa li ġedditna mulej b'dawn il-misteri qaddisa, għamel li nsiru nixbħu lil San Ġennaru fil-qawwa tal-għaġeb li huwa wera sal-aħħar biex jistħoq inna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U berikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.